Mill-14 sa 17 ta' frar, aktar minn 181,000 familja f'pajjiżna se jirċievu ċekk bonus addizzjonali. Din il-miżura se tiswa lill-Gvern 5,300,000 euro u minna se jbenefikaw aktar minn 52,000 familja li jgħixu waħedhom u 128,000 familja fejn hemm jgħixu aktar minn persuna waħda. Dan il-bonus addizzjonali ta' darba se jingħata lil familji biex jagħmel tajjeb għal xi żidiet fi prodotti li kien hemm bħall-ħobs u l-ħalib u li setgħu ma ġewx riflessi fl-indiċi li nħadem f'Settembru biex jikkalkula l-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Kull familja persuna waħda se tirċievi ċekk ta' 15,000 euro, filwaqt li familji b'aktar minn persuna waħda se jirċievu ċekk ta' 35 euro. Anzjani li jgħixu waħedhom se jingħataw ċekk ta' 15,000 euro u dawk li huma fil-kumpanija ta' xi ħadd se jieħdu 35 euro. Dan iċ-ċekk huwa parti żieda ta' 7 euro fil-ġimgħa fil-pensjonijiet. Il-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Cicluna spjega li biex wasal għal dawn l-ammonti li huma apparti il-kola, il-Gvern analizza l-konsum tal-familji fuq dawn il-prodotti biex wasal għal kumpens. Il-Gvern ħaseb li biex ineħħi kull dubju jagħmel miżura speċifika ma jabbix l-employers b'dan il-pis, ħal pis fuqu il-fuq minn 5 miljuni u sa jagħti 5 miljuni l-familji Maltin biex jekk għandhom xi dubju li dawn il-prezzijiet ma setgħu ġew riflessi kollha, issa jneħħih. Kull min ma jirċevix il-ċekk fil-ħin jista' jċempel fuq in-numru 153. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.